tal-btana. Ħenna għalina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek l-oli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nofru dil-quddisa għal-benefatturi ħajjinu mejtin, imma nixtieq għal kull wieħed u waħda minkom f'riġlejn il-Madonna, l-aktar dawk in-nies li ġew illum, dawk li ma qalowx il-grazzja u dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom. Nitolb. U Alla li taqqat il-poplu tiegħek tiġbor frida waħda bejnietom il-familja tiegħek. Għamel li nkunu nħobbu l-kmandamenti tiegħek biex qalb il-ħafna tibdil li għaddejja minnu d-dinja qalbna tibqa' marbuta miegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħix jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej: Għad niġi niġbor il-ġnus kollha u l-popli ta' kull il-sien. Dawn jiġu u jaraw is-sebħ tiegħi. Jiena nolli għalihom sinjal u nibgħat lil xi wħud mill-fdal ta' Iżrael għand il-ġnus f'Tarsis, Put, Lud u Mesek, Ros, Tubal u Ġawan u lejn ix-xtut imbeda li qatt ma semgħu bija u qatt ma raw is-sebħ tiegħi u huma ixandru s-sebħ tiegħi qalb il-ġnus. U jġibu lil ħudkom kollha minn kull ġens bħala offerta lill-mulej. Iġibuhom fuq iż-żwiemel u l-karrijiet, fuq suġġetti u bowla u wiġmla għal fuq il-muntanja qaddisa tiegħi, Ġerusalem, jgħid il-mulej. Bħalma wlied Iżrael iġibu l-offerti tal-qmuħ tagħhom f'ġarar indaf fit-tempju tal-mulej. U lil xi wħud minnhom naħodhom qassisin u leviti, jgħid il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Inrodduha l-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju. Morru fid-dinja kollha xandru Evanġelju. Faħru l-mulej, intom ġnus kollha, sebħuh intom popli kollha, flimkien morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju. Għax kbira hija t-tieba tiegħu magħna, il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem. Flimkien morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju.
Qari mill-Ittra lill-Lut. Ħuti, insejtuha għal kollox il-kelma ta' twissija li qalilkom ta' qoliet li jintom. Ibni, la twarrab xi twiddib tal-mulej u la taqtax qalbek meta jċanfrek, għax il-mulej jwiddeb lil min iħobb jolqot lil kull min jilqa' bibnu. U għall-edukazzjoni tagħkom li jintom qegħdin tbagħtu, Alla qiegħed jimxi magħkom ta' qoliet. Minnu dak liben li missieru ma jwidbux? Tassew li bħalissa kull twiddiba ma tferraħniex imma tnikkitna, iżda imbagħad lil dawk li jkunu tħarġu bija hija troddilhom il-frott ta' ħajja mimlija bis-sliem u l-ġustizzja. Mela erfgħu l-idejn merħija u l-irkubtejn mitluqa tagħkom u waqbdu triq dritta għar-riġrejkom biex minnu tsob ma joħroġ mit-triq imma jerġa' jieħu saħtu. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr li l-Alla. Alleluja, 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 alleluja. Jiena u t-triq, il-verità u l-ħajja, ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien u għaw sejjer lejn Ġerusalem, Ġesu għadda jgħallem f'xi bliet u rħula u kien hemm wieħed qallu mulej. Jaqgħu ftit dawk li se jsalvaw. U weġibhom tħabtu biex tidħlu mill-bieb id-dejjaq. Għax kif ngħidilkom jien, ħafna tifittxu li jidħlu u ma jirnexxilhomx. Għax meta sit id-dar ikun qam jagħlaq il-bieb u intom tibqgħu barra u tibdew tħabtu il-bieb u tgħidu mulej, mulej, iftħinna. Iżdu jweġibkom u jgħid ma nafx mnejn intom. Imbagħad taqbdu tgħidulu kilna u xrobna miegħek aħna. U int għallimt fil-pjazzett tagħna. U jweġibkom u jgħid ma nafx mnejn intom. Morru minn qudiemi intom il-koll li tagħmlu dak li mhux sewwa. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tagħżiż ta' snien. Meta taraw l-Abram, il-Iżak, il-Ġakob, il-profeti kollha fis-saltna ta' Alla u intom imkeċċi għal barra. U għad jiġu nies mill-vant u l-punent, mit-tramuntana u n-nofsinhar u joqogħdu għal-mejda fis-saltna ta' Alla u waraw. U minu tal-aħħar għad ikun l-ewwel. U minu tal-ewwel għad ikun l-aħħar. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Morru fid-dinja kollha u x'għandru Vanġelu. Ednija 5 darbiet din. Irrepetuha f'qalbkom. Morru fid-dinja kollha u għatu aħbar tajba. Men aħna li qegħdinaw il-lejla kemm iż-żgħar, it-tfal, kemm iż-żgħażagħ, il-familji, l-anzjan, is-saċerdot, fejn l-aħbar tajba li qed jagħtini Ġesu? Li l-lejla ġabni tapinu, forsi ġejt anke b'kurzità jew ġibuni mill-qrib jew mill-bogħod, jien kif jien, aħna kif aħna, u Ġesu jrid jgħidli bxara tajba, aħbar tajba, meta qed nisma' kelma li mhix faċli.
Jekk għadtu attenti dil-kelma tidħol fi żmien, qatt ma jkollux iktar żmien, bieb jingħalaq f'wiċċi, hemm barra ma nafx se nsib, knidħol ma nafx se nsib, hekk ix-xewqa tagħna li nidħlu u ngħidulu aħna imma qlielna u tisma' dik il-kelma jibsa lilek ma nafikx. U mbagħad hemm dik il-kelma tħabtu. Għax wiesa triq tat-telfien u dejqa it-triq tal-ħelsien. Imma Ġesu x'irid jgħidli illejla, x'irid jgħid lill-familji tagħna? Żagħżugħ jiltaqa' ma' Ġesu għaddej tiela minn villaġġ għal ieħor u jidħol il-belt. Id-domandi għadejn. Jaqgħu ftit ħajsalvaw. Ftit jew ħafna, imma jieħ nkun hemm. Aħna hemm jew maħniex. Interessanti l-kelmiet li hemm li juża San Luqa qegħdin fil-Vanġelu tal-fejqan, tinsewx San Luqa ġie Malta, allura xi ftit għandu f'moħħu u f'qalbu anke l-komunità tagħna. U jgħid hekk. Jgħid Ġesu kien sejjer Ġerusalemm. Issa attenti għax Ġerusalem kien jaf li sejjer ibati. U għandna lil Ġesu deċiż li jħares lejn dak il-post fejn kien se jgħaddi mid-tbatija. Kemm imbagħtu minna jien u int meta nafu li se ngħaddu mis-salib, għax min m'għandux salib għandu domna, meta nħabbtu wiċċna mat-toqol tal-ħajja u hemmhekk tikkrolla l-fidi. Taqa' l-fidi tagħna u l-fiduċja tagħna falla. Interessanti li l-verb jgħaddi ġej mill-kelma għid. Ġesu qed jgħaddi biex aħna ngħaddu miegħu u midwejja għal paċi. Biex aħna ngħaddu miegħu mid-dnub, midwejja ta' dnub għal ferħ tal-grazzja. Biex aħna ngħaddu miegħu kif ma nibqgħux fil-mewt, għax il-mewt mhux full stop għal Ġesu, imma koma u ngħaddu għal ħajja. U kif qed jgħaddi u aħna se ngħaddu miegħu, il-verb huwa pesah, bl-Ebrajk hija lejt u bil-Malti sabiħa għid għax mogħdija mid-dlamma d-dawl mill-mewt għal-ħajja mid-dnub għal-grazzja, imma mhux waħdi għax minix kapaċi. X'in il-Vanġelu miexi, x'in Ġesu miexi, da żagħżugħ jgħidlu ftit jew ħafna. U Ġesu li jgħidlu ftit u laqqas ħafna. Imma jgħidlu il-kelma tħabtu issa dejn. Fl-oriġinal sfurzaw bħal meta tittiżgassa bieb. Għaliex? Għax se jiġi mument meta jien ma jibqalix ħin. U l-bidla tiegħi tibda fil-ħin issa. Interessanti li jien xi kultant naħseb il-ġenna wara l-immut, l-infern wara l-immut. Jeżistu ma jeżistux, jeżistu. Imma llum kif jien? Qed ngħix fl-infern, Fader. Għandna dinja ħadd ma jaffensi jagħti rasu. Kulħadd irrabjat għal xulxin. Isna infern id-dar, ħadd ma jista' jkellem il-xulxin. Laqqas x'in niġu biex insuqu fit-toroq tagħna. Irrabjati, għandna rabja kbira, imma fejn irasna, fejn qalbna, minn ġejjin, fejn sejrin, għaw feqqedin. Ekku jiġi dik l-idea tal-bieb. Inti tħabbat u l-bieb jingħalaq. Għaliex jingħalaq? Jingħalaq għal dik il-parti minna li ħażina. Mena, sakemm għadni fil-ħin il-bambin tagħni ir-raġuni biex ngħid imma jinx qed idejjaqni, imma jinx qed jaqtala qalbi, imma jinax m'għandix il-lalla f'qalbi, imma jinax m'għandix paċi. U tibda tinduna jien l-ewwel wieħed li hemm parti minni issa
ġismi, moħħi, qalbi li qed iġġor affarijiet ħżina. Tgħidli x'inhuma Fader? Jien nejr, jien superf, jien imnieħri mxammar, jien messejt is-sema bidejja, jien naqgħu inqum minn kulħadd, jien nara l-kulħadd dubbien u naffeċ il-kulħadd. Di mhix imħabba? Din mhix Alla, din hija l-parti ħażina tagħna u sakemm għadna fi żmien it-tina qari litra lil Lut illum jgħidilna dawk il-kelmiet. Insejtuha il-kelma ta' twissija. Insejtu li Alla bħal missier għax aħna wlied. Alla tagħna missier b'qalb ta' om iwissina u jiftħilna għajnejna li tiżbalja uman, imma li tibqa' fl-iżbal huwa diaboliku. Li tiżbalja uman imma li tibqa' fil-ħażin huwa tax-xitan. Oħroġ bil-qawwa tiegħek, bil-qawwa tal-grazzja, bir-rieda tajba tiegħek, imma bil-qawwa ta' Alla li jrid jgħinna għax hemmhekk għad jiġu kemm sabiħa nies mit-tramuntana u mill-vant u mill-punent u mid-dinja kollha madwar din il-mejda. Madonna ta' Pinu, int li tiġbor min ħaffef lejk u min ikaxkar saqajh. Madonna ta' Pinu, inti li tiġbor qrib ibnek lil dawk li żbaljaw u lil dawk li ndunaw li żbaljaw. Madonna ta' Pinu, iġġibna hawnhekk fil-klinika tiegħek, anke fl-emerġenza biex tfejjaqna u teħodna ant ibnek Ġesu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel u f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin għal-fidwa tagħna. Ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilat. Mitu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li jagħti ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u tkellem f'omm il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet nistenna qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Kemm hu sabiħ li aħna hawn. U intom li ma tistgħux tkunu hawn bil-mijiet qed titolbu magħna. Mhux biss bir-radju, social media, imma wkoll bil-UTV. Ejjew issa nsejħu l-Ispirtu Santu. Għallimna nitolbu. Għall-Papa Ljun, l-Isqof Anton, id-djakni, is-seminaristi, il-katekisti, il-missjonarji, is-saċerdoti l-aktar dawk li se jippritkaw biex ikollhom il-qawwa u l-ħeġġa tal-Ispirtu tal-mulej nitolbu il-paċi. Għal min m'għandux paċi f'qalbu, il-Madonna ġabitna qaw. Għal paċi fil-familji, il-paċi f'art welidna, il-paċi fid-dinja. Inti taf mulej. Illum trid ħafna fidi biex titlob għal paċi, għax il-kbar ikun jitħqu bina. Allura rridu ħafna fidi. Nitolbu, ismana, għal marit fir-ruħ u fil-ġisem. Dak il-missier ta' 37 sena. Dak il-missier li qed jieħu l-kimoterapija. In-nies li qegħdin jieħdu l-kura. Dawk li qaluli li huma b'mar terminali. Dawk li qrajt li tri tagħhom matul din il-ġimgħa.
U dawk li poġġew l-intenzjonijiet u l-envelopes, it-talbit tagħhom f'riġlejn il-Madonna. Dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom. L-emigranti tagħna bħalissa hawnhekk ma jiqfux l-emigranti jiġu mill-Awstralja, mill-Kanada, l-Ingilterra, l-Amerika, il-Maltin li tkunu hawnhekk fostna. Ir-resqu t-talb tagħna minn idejn Marija u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Dak li tajtna u mulejna għaw fidmitna fuq rekin frotta l-arku xogħol il-bniedem minn isir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbira kien li fit-bejt tajtna minn bejt li qegħdin mafrula frotta d-dilja u xogħol il-bniedem minn isir għalina il-qana li Alla tagħna. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla missier li jista' kollox. Int mulej b'sagrifiċċju wieħed magħmul darba l dejjem ksibt għalik lilna poplu u bl-adozzjoni nissejħu liet kun twajjeb magħna. Atina id-doni tal-paċi u tas-sliem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Żuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewa xieraq mulej tajjeb u taġita salvazzjoni tagħna dejjem u kullimkien inroddulek ħaj. Aħna nafu li għall-glorja tiegħek bla qies inti tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dajfa tagħna. Inti tħenna għal min ikun intilef u minn fejn ikun ġarrab it-telfien twaslu għas-salvazzjoni tiegħek. Għalhekk mal-Anġlu l-Qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek Qaddis. Qaddis tas-sew int mulej jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemsa nżula ssirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħa il-kalċi reġa' raddi l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem
id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi jinħabru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bijibnek fdina, tal-qawmin witluh glorjuż tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu. Braddi l-ħajr nofrulek da sagrifiċċju ħajju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Araf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem tibnek nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek. Niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek u kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li dil-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun tasliem u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidu fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Ljun, l-Isqof Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba, it-talb, ix-xewqat ta' dil-familja li llum ritta tinġabaraw madwarek għader mis-sirħanin l-uliedek kollha kull fejn jinsabu waqqadhom miegħek il-koll. Ħenn għal ħutna l-mejtin, partikolarment il-benefatturi mejtin ta' dan is-santwarju. Leli Mikallef, il-mejtin tal-familji Grima Rapa, il-mejtin tagħna daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek. Hemm inti tixxotta kull dema minn għajnejna, hemm naraw kalla tagħna kif int fik innifsek, hemm insiru nixbħuk għal dejjem u għal dejjem infaħruk bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal ispirtu Santu kull ġih kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Eżis, hawnhekk għandna l-Ġesu ħaj nagħmlu l-qalb intennu t-talba tas salvazzjoni tagħna missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub imħarsa minn kull xorta tankwiet, aħna u nistennew nittamaw lejna l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li l-apostli qed tgħidu lilna. Inħallilkom is-sliem, natikom il-paċi tiegħi. Tħarisx lejn dnubietna. Ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Aw rappreżentata minn dawn il-familji. Għatija sliem, għatija laqda li jintrid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Sekk joġobkom nibqgħu bil-wieqfa għal-ħin ta' tqarbin. Inqasam il-ħobs se nirċievu l-Ġesu waqt li ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja.
danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħidnu bit-tad-dinja, ħen jindawk mistiedna l-dilikla tal-ħaruf mulej. Tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bil-mħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. O Ġesu, la tħallina qatt ninferet minnek. Grazzi Sinjur Alla u waħfir li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ejjew issa fi skiet ta' qalbna napprezzaw dan ir-rigal. Ġesu qed iħabbat fuq il-qalb tagħna biex aħna niftħulu sakemm għadna fi żmien. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, waħfirli, Sinjur Alla. Nitolbu. Mulej bis-sagrament li inti tajtna, qed tagħmilna xirka waħda ma' Kristu. Bl-umiltà kollha nitolbu t-tieba tiegħek biex insiru nixbħuh f'din id-dinja ħalli naslu fis-sema u nitennew għal dejjem miegħu u li jgħix u li jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Għal dawk li soltu jieħdu l-bullettin littra li toħroġ mis-santwarju, din id-darbja dedikata għal pjaga l-moħbija. Il-Madonna lil Franġisk Portelli kelmitu dwar pjagi moħbijin. Il-pjaga moħbija ta' Ġesu fuq l-ispalla kif ir-riżulta mit-toqol tal-għowda tas-salib. Fl-aħħar tal-qudiesa għal min jixtieq ngħidu 3 Ave Marijiet kif talbet il-Madonna l-karni grima. Jew nitolbu għal xulxin, imma l-iktar għal dawk in-nies li m'għandhomx min jitlob għalihom. Lilkom li qed tarawna jew tisimgħuna, lilkom li tinsabu fil-qrib jew fil-bogħod din it-talba għall-intenzjoni ta' kull wieħed u waħda minna. Fl-aħħar min irid kif nagħmlu nhar ta' Sibt fl-għaxija, min għandu xi preżentazzjoni, xi birthday, anniversarju, talb speċjali, grazzja lill Madonna, nidħlu, jiena nidħol magħkom fil-kappella żgħira u hemmhekk nagħmlu mument ta' talb partikolari. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nselmula flimkien Madonna ta' Pino, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu.